Il-Korp Diplomatiku Malti, kompost mill-ambaxxaturi f'Malta, żar il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista l-ħamis. Dan hekk kif fal kull sena fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista sar l-iskambju tal-awguri għas-sena l-ġdida. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'dinja li qed tinbidel malajr neħtieġu aktar minn qatt qabel. Soċjetà li impurta li tagħder u tħenna l kulħadd, b'mod speċjali għal dawk l-aktar vulnerabbli. Adrian Delia elenka kif dawn l-aħħar jiem fl-ibħra territorjali Maltin kien hemm umani tad-demm u l-laħam fuq bastiment bejn sema u ilma jistennew xortihom meta l-politiċi Maltin ma' dawk Ewropej kienu għal 3 ġimgħat medija ifettqu fil-liġijiet biex jsibu żblokk għas-sitwazzjoni. Fid-dawl ta' dan appella biex id-dinjità umana tiġi qabel l-irwoli politiċi rispettivi. Sema diversi sfidi li bħala nazzjon qed naffaċċjaw f'kuntest dinji fosthom il-Brexit li qed tħalli inċertezza kbira fost il-popli. Saħaq ukoll li hija responsabilità ta' Malta li tgħin fl-instabilità fir-reġjun Mediterranju fosthom l-Afrika ta' fuq u l-Lvant Nofsani. Sadattant, f'laqgħa separata, id-dekan tal-Korp Diplomatiku, in-Nunzju Apostoliku għal Malta Alessandro Del Rico, fid-diskors tiegħu wera dispjaċir li l-kwistjoni ta' C23 u CI damet kważi 3 ġimgħat biex ġiet riżolta. Fil-waqt li ratħajli l-poplu Malti għall-ospitalità tiegħu, saħaq li jeħtieġ pjan holistiku li jinvolvi l-pajjiżi kollha Ewropej flimkien ma' dawk Afrikani u Asjatiċi. Fil-messaġġ tiegħu, Monsinjur Alessandro Del Rico appella lill-Gvern biex l-effetti pożittivi ta' tkabbir ekonomiku li qed nesperjenzaw f'pajjiżna jilħqu direttament liċ-ċittadini Maltin kollha, partikolarment liż-żgħir u l-batut, u mhux lil dawk biss li jifirħu l-aktar. Sostna li r-responsabilità fil-ħajja pubblika hija imperattiva għal kull uffiċjal pubbliku u tembi li awgura li l-Gvern jaħdem tas-sew għal ġid komuni. Il-Korp Diplomatiku skambja l-awguri tiegħu mal-President u l-Prim Ministru. Il-President ta' Malta fid-diskors li għamlet il-mentat li l-kwistjoni tal-immigranti tħalli tittawa l-wisq u staqsit kif il-mexxej Ewropej setgħu ħallu individwi innoċenti jsofru psikoloġikament, fiżikament u emozjonalment għal dan it-tul ta' żmien. Mary Louise Collier preka saħħet fuq id-dinjità umana b'mod partikolari għal dawk l-aktar vulnerabbli qed jaħarbu minn diversi sitwazzjonijiet ta' diffikultà. Il-fenomenu tal-immigrazzjoni għandha tiġi indirizzata b'mod dinjitus mill-Istati Membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-koll iridu jerfgħu responsabilità minnu fih b'mod li jiġu rispettati drittijiet fundamentali tal-bniedem u mhux b'xi deċiżjoni li tittieħed ta' malajr.